Issa kaċċaturi u nassab għandhom sistema bl-ħlas biex jirrapportaw il-qbid tal-asafar waqt l-istaġuni, skont l-obbligu tagħhom. Dan permezz ta' sistema telefonika ġdida apposta bin-numru 80002020 kif ukoll applikazzjoni għal fuq il-mobile blisem Game Reporting MT, it-tnejn mingħajr ħlas. Dan tħabbar konferenza tal-aħbarijiet mill-Ministru Għal-Għawdex Clint Camilleri. Permezz ta' sistema telefonika ġdida kif ukoll permezz ta' mobile app ser nkunu nistgħu niffaċilitaw il-game reporting tal-istess kaċċaturi u nassaba. Dan ifisser li real time wieħed ikun jista' wkoll jimmarka l-ġurnata li fija ser ikun qed jikkaċċja jew jonsob, kif ukoll ikun jista' jirrapporta l-qabda tiegħu. Din qegħdin nagħmluha żewġ raġunijiet. L-ewwel nett sabiex nagħmlu aktar faċli għall-user għall kaċċatur u n-nassab f'dan il-każ sabiex jirrapporta u idaħħal id-dejta neċessarja. Dan apparti wkoll biex it-taqsima inkarigata mill-asafar selvaġġi fil-Ministeru Għal-Għawdex ikollha l-informazzjoni korretta miżmuma għandha wkoll. Wieħed ikun jista' jirrapporta jew jikkalkula l-hunting effort. Ma jfissirx il għaliex għandna 14,000 kaċċatur u 4,000 nassab li dawn ikunu il-ħin kollu jikkaċċjaw jew jonsbu fl-istess ħin. Permezz tal-app wieħed ikun jista' jikkalkula kemm bew wieħed ieħor f'kull ġurnata ser ikun qiegħed ikun hemm biex ngħidu hekk in-nies on the ground. Il-kap tat-taqsima Richard Lija qal li anki wara laqat mal-Kummissjoni Ewropea bejn l-Istati membri illi jikkaċċjaw il-gamim, Malta issa trid tħares regolamenti f'Settembru illi ġej biex l-ispeċi tkun imħarsa aħjar. Il-kwota tkun ta' 500 gamima fuq livell nazzjonali. Issa, għad differenza ta' staġuni ta' qabel, għalkemm il-gamima dejjem mill-2016 ġiet ikkaċċjata f'Settembru, din id-darba minflok jirrapportaw il-gamim li jkun inqabad qabel jitilqu minn fuq il-post, ħajkunu obbligati li jirrapportawha immedjatament. Ġifieri malli f'Settembru tinqabad gamima, il-kaċċatur irid jirrapporta dak il-ħin.